Wara diversi twissijiet u opportunitajiet li tajt lill-Prim Ministru biex ibiddel ir-rotta, jien ser nivvota kontra l-Ministru Ostingat fil-mozzjoni tal-parkeġġi. Il-mozzjoni kontra d-deċiżjoni tal-Gvern li jipprivatizza l-parkeġġi tresqet mill-Oppożizzjoni l-ġimgħa. L-Oppożizzjoni qed titlob lill-Gvern biex jirtira s-sejħa l-privatizzazzjoni tal-parkeġġi għal 10 snin li ġejjin għaliex is-sejħa saret mingħajr ebda konsultazzjoni mal-Kunsilli Lokali, il-Korpi Kostitwiti u l-poplu ġenerali. Franco De Bono qal li kwistjonijiet bħal dawn li mhux biss joħolqu inċertezza fost il-familji iżda jimponu piżijiet li jistgħu jaffettwaw il-livell tal-għejxin tagħhom m'għandhomx jiġu trattati f'nofs kampanji elettorali. Fuq il-blok tiegħu huwa qal li pajjiżi oħra għandhom liġijiet li jipprojbixxu prattiċi bħal dawn fi żmien fejn il-pajjiż ikun għaddej minn kampanji elettorali. De Bono qal li l-gvern ta' koalizzjoni mmexxi minn Lorenz Gonzi żgur li mhux ser ikollu l-maġġoranza tal-voti warajh fuq din il-kwistjoni. Huwa qal li l-gvern ta' Lorenz Gonzi jinsab f'din is-sitwazzjoni wara li l-Prim Ministru baqa' qatt ma ndirizza l-arroganza tal-Ministru Ostingat li fuq il-blok tiegħu ilaqmu bħala Ostina minna pipigat. De Bono fakkar li minħabba l-arroganza tal-Ministru Ostingat, il-Gvern tilef ukoll membru minn tiegħu, Jeffrey Pulicino Orlando. Franco De Bono qed jibqa' jinsisti li mhux ser jappoġġja lil gvern b'Ostingat fil-kabinett li taħtu seħħ il-fjask tal-Arriva u kien responsabbli mill-Power Station tal-BWSC. Dan huwa l-istess Ministru qal De Bono li bħalissa timexxi l-kampanji elettorali tal-Partit Nazzjonalista mid-Dar Ċentrali fl-istess ħin li huwa wkoll responsabbli mis-suppost riformi f'dan il-pajjiż. U qal li dan kollu tappan bil-kbir il-kredibilità tal-Prim Ministru li baqa' jappoġġja lill-Ministru Ostingat fi skandlu wara l-ieħor.